Sas-sajf tas-sena d-dieħla mistenni jinfetaħ ċentru ta' informazzjoni għat-turisti f'Marsaxlokk. Dan iċ-ċentru għandu jservi biex tingħata informazzjoni dettaljata fuq l-attrazzjonijiet turistiċi fin-nofsinhar ta' Malta. Dan se jkun id-disa' ċentru li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu se tkun qed topera. Il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk beda l-proċessi tal-applikazzjoni mal-MEPA u wara li jinħarġu l-permessi jintalbu fondi mill-Unjoni Ewropea. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Edward Lewis l-4 wara nofsinhar. U għatenna li dan iċ-ċentru se jkun qed iservi ta' vetrina fejn wieħed jista' jara prodotti tipiċi u artiġjanat manifatturat fin-nofsinhar ta' Malta. It-turisti li jżuru Marsaxlokk normalment jagħmlu dan fuq żjara ta' ġurnata, iżda jeħtieġ li dan il-post jibdew iżuruh għal aktar fit-tul. Dan anke minħabba l-benefiċċju ekonomiku li jħalli għal dan ir-reġjun. Inħass li għandu jsir Marsaxlokk għaliex irridu ngħaddu messaġġ bħala gvern illi n-nofsinhar ta' Malta hija importanti għalina biex nibdew nipprovuha bħala destinazzjoni turistika għar-rasa. Lewis qal li qed jittieħdu diversi inizjattivi sabiex in-nofsinhar ta' Malta tkun l-għażla l-iktar turisti. Fosthom hemm il-ħsieb li jsiru lukandi u fil-fatt bħalissa qed jiġu eżaminati proġetti li hemm interess għalihom. Il-Ministru Lewis qal li barra minn hekk Marsaxlokk irid ikun lokal li jkun aktar aċċessibbli anke fuq il-baħar.